fl-ħart tmin xur ġew allokati 35 post tal-fabriki. Dawn l-allokazzjonijiet li saru fi ftit ferm aktar minn kem ġew allokati postijiet tal-fabriki fi snin li għaddew taħt amministrazzjoni nazjonalista. Fl Fl-2008 u l-2009 kienu allokati 21 fabrika, waqt li fl-ħar dawna monta għal 46. Fos dawk il-kumpaniji li benefikaw min dawn il-postijiet il-li prof dal-gvern hemm dawk tal-method, Playmobil u Aktavis. Il-ministru Chris Cardona, li u responsabli min dan il-settur, spiega kif dawn l-allokazzjoni saru wara interess għawi min intraprendituri biex jinvestu i kabru n-negozju taħħom. Minnom i il-fat li jitt taħdem u taħdem tajib, jivir janda allokazzjoni tajba postijiet vakanti il-li tisa taħti u tinċentiva s-soqbiju. Pero mbaq minnaħal oħra jemmu koll il-tifsira illi li interes interess fil-investiment malti. Dawn il-facilitajiet se kunu l-ewel pass il-li seri waslu għal aktar xol il-li seri aktar impjigi f-pajizna.